Mill-każ tal-espropjazzjoni tal-art fi triq Zekka l-Partit Nazzjonalista rrid jieħu kapital politiku kemm jista' jkun. Iżda fl-istess ħin ma rridx li l-kap tal-Oppożizzjoni jew xi wieħed mid-deputati tiegħu imur il-qorti kif għamel il-Prim Ministru il-ħamis. Ikkonferma dan tarif li ksibna mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista. Bimkejjen ifissru kif għalkemm dan il-pass kien ikkunsidrat kemm il-darba, l-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista fehmu li dan seta' jkun politikament perikolus. Dan minħabba rabtiet ewlenin li għandhom esponenti tal-Partit Nazzjonalista mal-familja Gaffarena. Il-Prim Ministru dejjem qal li jkun qed jieħu passi skont ir-rapport tal-Awditur Ġenerali kif fil-fatt tagħmel b'kawża mresqa l-qorti nhar il-ħamis. Kawża li permezz tagħha qed jintalab li jintraddu lura l-artijiet u l-kumpensi li jingħataw. Esperti legali konfermaw mill-ewwel li din il-kawża seta' tagħmlitha l-Oppożizzjoni. Mela inti kellek sitwazzjoni fejn il-membri tal-Oppożizzjoni ilhom għal xhur twal jgħidu hemm irregolarità, ilhom għal xhur twal jikkritikaw lill-Gvern talli qatt jordna li u jitlob l-investigazzjonijiet jew jistenna l-eżitu ta' investigazzjonijiet għax fil-każ tan-National Audit Office ma kienitx mibdija mill-Gvern l-investigazzjoni, imma l-Gvern kien beda wkoll l-investigazzjoni tiegħu tal-IAID, ikkritikaw lill-Gvern illi qatt jistenna l-eżitu ta' dawn l-investigazzjonijiet, però fl-istess waqt ħadd mill-membri parlamentari tal-Oppożizzjoni ma għamlu l-kawża li għamel il-Prim Ministru llum biex jħassru dawk it-trasferimenti tal-proprjetà kif kellhom kull dritt li jagħmlu. Iżda l-imkejjen tagħna fil-Partit Nazzjonalista fissru kif Simon Busuttil ma setax jagħmel dan minħabba rabtiet li kellhom ma' Gaffarena. Rabtiet li ħarġu ċar meta Gaffarena kixef kif il-Viċi Kap Beppe Fenekadami kien jiekol miegħu, martu kienet in-nutar tiegħu u kien iwasslu d-dar fost oħrajn. Reazzjoni ta' Gaffarena meta Fenekadami qal li ma jafux komplit tikkonferma kif il-Partit Nazzjonalista ma setax jiċċaqlaq wisq. Għalkemm il-qofol kien meta saru magħrufa rabtiet tal-eks Ministru Joe Cassar li minant Gaffarena aċċetta rigali bħal karozza u xogħol fid-dar. B'dawn l-affarijiet il-kap tal-Oppożizzjoni ma setax imur il-qorti qalu l-imkejjen tagħna li soktaw jgħidu kif hemm aktar raġunijiet minn hekk li waslu biex il-kap tal-Oppożizzjoni u l-grupp parlamentari tiegħu m'għamlux il-kawża huma. Raġunijiet li jażlu li ma jiżvelawx f'dan l-istadju.